Iż-żieda ta' nies li jitlu għal sfidi fiżiċi fl-isport trid tkun marbuta ma' preparazzjoni għal dawn l-attivitajiet. Hekk qal il-TVM News il-professur Kirill Mikallef Stafraċ, konsulent fil-mediċina tal-isport u eżerċizzju fiżiku. Sir fit biex tagħmel l-isport, mhux tuża l-isport biex issir fit. U qed naraw naqra iktar injuries mis-soltu f'dal l-isports li huma iktar popolari, pereżempju l-OCR, il-Hyrox, il-CrossFit, li ħafna nizdeħlin għax saret iktar soċjali. Tajjeb, għanamlu ċara, dawn m'hemm xejn ħażin fl-isport. Li hemm huwa li ċertu nies qed jaħqu livelli għadhom mhux lesti għalih. Għal dak tip ta' movimenti hemm iktar ċans li tweġġa'. Il-professur Mikallef Stafraċ enfasizza l-ħtieġa li persuna tkun preparament tajba fiżikament. Aħna nħobbu biex nżommuha sempliċi il-10% rule. Ġifieri kull ġimgħa trid iżid bi wieħed u ieħor 10%. Ġifieri jekk dil-ġimgħa għamilt 100 minutes mixi jew ġiri, il-ġimgħa ta' wara tagħmel 110. Mhux u hija qomt filgħodu ilha ma niċċaqlaq ħammur nagħmel maratona 6 ġimgħat oħra le. L-iktar tinsibu ħafna injuries, pereżempju ġbit ta' muskolatura jew ġibet ligament. Sport li f'dawn l-aħħar xhur kiseb popolarità fostna huwa l-padel. Li sar popolarissimu u tajjeb li sar ħafna nies li mhumiex ilhom ma jipprattikaw l-isport jew mhux imdorrin sport li dan huwa aħna change of direction. M'hemmx strappazz jaħsbu daqs kif qed jilagħbu waħedhom. Ir-realtà li jekk ma ddorrix il-ġisem għal dak tip ta' movimenti hemm iktar ċans li tweġġa'. Tenna li l-attività fiżika tibqa' kruċjali għal kulħadd. L-attività fiżika hija ħaġa naturali għal bniedem. Li trid qis huwa li jekk għandek problemi fiżiċi ma jfissirx li ma tagħmilx sport, anzi iktar importanti. Etajiet kollha aħna ngħidu from birth to death.